Fit-tmiem din il-ġimgħa, il-binja storika tal-Kurja se tiftaħ il-bibien tagħha l-pubbliku, binja bi storja ta' 270 sena li sa issa servit biss ta' Kurja għal 40 sena. Fi żjara li għamilna stajna naraw il-postijiet li l-pubbliku se jkun jista' jżur. Il-binja tal-Kurja kienet dar tal-irtiru twaqfet minn Rosinoli, Ġiżwita li naqqax ismu fuq din il-binja fil-Florjana. Waħda miswali li tispikka u li se tkun esposta għal pubbliku hija dik ta' refertorju fejn hemm pittura rari ta' tluq ta' San Pawl minn gżiritna. Punt ieħor ta' interess għal pubbliku fit-tmiem il-ġimgħa jista' jżur il-Kurja huma numru ta' dokumenti arkivjati fosthom dokumenti firmat minn Napoleon Bonaparte li jisħaq fuq il-permess li tal-id-djoċesi biex l-isqof ikun jista' juża l-konkatedral ta' San Ġwan funzjonijiet reliġjużi. Se jkollna wkoll diversi eżibizzjonijiet dwar arkivi u affarijiet li kienu riċerkati li tajjeb li nesponuhom għall pubbliku. Fuq se jkollna wkoll wirja tal-pittur Joseph Calleja. Se jkollna wkoll kunċert permezz ta' kitarrista u arpista. Se jkollna wkoll treasure hunt ta' tfal biex hekk inkunu caterjajna għall-familja kollha. Ma jistax jonqos li l-kappella li tilqek fid-daħla tal-Kurja wkoll fiha x'wieħed japprezza fejn fiha hemm fdalijiet ta' San Kalġidon li kienu nġabu minn Ruma. Din il-kappella forma ovali għandha pittura tal-Missier Etern li ġiet irrestawrata u issa tista' tixbed l-ammirazzjoni tal-pubbliku barra l-istess kappella. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.